Ir-risposta tbatija mhux li temm ħajtek. Kliem l-Arċisqof Charles Xikluna fit-tnedija tal-linja gwida ġodda mill-Knisja f'Malta għal kura tal-anzjani li jippromovu l-ħarsin tal-ħajja sal-aħħar mument tagħha. Il-linji gwida jgħidu li dritt tal-ħajja jitlob il-mezzi għal protezzjoni xierqa u l-iżvilupp tal-ħajja sal-aħħar stadji tagħha. Ma TVM News spjega li tbatija għandha tiġi evitata kemm jista' jkun u li bekk il-Knisja tħeġġeġ aktar żvilupp fix-xjenza biex tkompli tonqos it-tbatija. Fl-istess waqt qal li l-ħajja tal-batut m'għandix tkun sempliċement imtawla iżonorata u mħarsa. Il-linji gwida maħsuba l-anzjani fid-djar tal-Knisja huma msejsa fuq 6 kapitli fosthom valuri etiċi, prinċipji u normi, ippjanar tal-kura bil-qudiem, kura paljattiva u assessjar mediku fit-tmiem il-ħajja fost oħrajn. Jgħidu li qabel tittieħed deċiżjoni dwar persuna li tkun waslet fl-aħħar ta' stadju ta' ħajjita għandha ssir evalwazzjoni medika tajba minn professjonisti kompetenti. Jirrekomanda wkoll li l-anzjani jidentifikaw rappreżentant li jista' jieħu deċiżjonijiet fisimhom dwar il-kura ta' saħħithom f'każ li jaslu fi stat li ma jkunux jistgħu jieħdu tali deċiżjoni. Il-koawtur Monsinjura Manuela Ġu spjega li l-linja gwida huma msejsa fuq prinċipji bażiċi li ma jgħoddux biss għar-residenti fid-djar tal-Knisja. Għalli dawn huma mibnija fuq id-dinjità tal-persuna u fisser l-importanza tagħhom fid-dawl ta' teknoloġija u mediċina aktar avvanzata. Għalli f'każi fejn il-mewt ma tistax tiġi evitata, kura eċċessiva tista' tagħmel sara daqs li kieku persuna għandha bżonn trattament u ma jingħatalux. Li il-pazjent, ir-residenti jgħid ma rridx kura iżjed daqshekk għaliex jidhirli fil-kuxjenza tiegħi li m'għandix bżonn kura iżjed jew inkella jkun hemm indikazzjonijiet mediċi li m'għandhomx jingħataw iżjed kura, dik mhix eutanasja. Imma għandu il-pazjent, ir-resident, l-anzjan għandu jiġi akkumpanjat li tingħata l-kura paljattiva. Tem li f'dan il-każ il-kura paljattiva mhux biss twaqqaf it-tbatija imma tgħin lir-resident jgħix kwalità ta' ħajja b'serenità sal-aħħar mumenti tiegħu.